Ajjat isteriku, attakki partiġani u karba għall-appoġġ. Kontra s-soldati tal-azzar ma jirbaħ ħadd! Kien dan illi domina d-diskors ta' Roberta Bela f'dik illi kellha tkun ċelebrazzjoni ta' elu is-sitt snin tiegħu bħala Prim Ministru, iżda minflok kienet karba sabiex il-Laboristi tuħ l-appoġġ partikolarment wara li l-aħħar ġimgħat il-Labor kien maħkum biġlied intern. Qabel indirizza lil partitarji Laboristi f'attività dominata minn attakki kontinwi kontra l-Partit Nazzjonalista u Alex Borch u anka kontra dawk kollha li ma jaqblux mal-mod kif qed imexxiju flimkien mal-kumplament ta' Gvern Laborista. Fil-waqt li konvenjentament ma ndirizzax il-ġimgħa turbolenti li kellu wara li ju stess rema li delegat speċjali tiegħu Jason Micallef fejn iddikjara li jridu jkunu onesti man-nies għaliex il-poplu mhux ħajara ħaxix fil-piknikerja ta' Taqali fix-xhur illi ġejjin. Totalment kontra dak illi qal Micallef. Fejn Micallef anke ħareġ jattakka lil Labor fuq Facebook tant illi Times of Malta żvelat kif għeddet li jirriżenja mill-Partit Laborista. Intant fid-diskors tiegħu qabel tkellem fuq kemm skont il-Gvern għamel xogħol fil-pajjiż u semma dak li juttimbra l-aqwa budget fl-istorja ta' pajjiżna. L-istess budget li naqas milli jindirizza l-kriżi tat trasport u anke żieda fil-popolazzjoni fost l-oħrajn. Qabela wara l-paniku li ħakem lil Partit Laborista minn meta Alex Borch inħatar kap tal-Partit Nazzjonalista fejn qabel anke spiċċa reġa' prova jiżgwida lin-nies fejn tenna li ħafna żgħażagħ huma siedin ta' djarhom, fatti li anke ġurnali u fact checkers indipendenti uraw illi mhux minnu. F'diskors ta' ftit aktar minn nofsija, il-Prim Ministru naqas jew konvenjentament nesa jitkellem dwar l-aħħar każ żvelat mill-Partit Nazzjonalista u ċoe kif bosta familji Maltin u Għawċejn qed jinsterqu l-flus mill-arms f'kontijiet tad-dawl ola illi minnhom mhux jitnaqsu l-25% tal-ekoroduzzjoni, fatti li l-arms ilha sena ta' fdwaru.